Gloria lilek mulej, halleluja to Jesus. Nilqawkom eżis aħwa Maltin, Awċin u ta' Kemuna. Naf li kien hemm familja tgħid fuq Kemuna, nilqawkom jekk tissegwuna. Il-dawk ta' Kemuna nilqawkom jekk tissegwuna. Tajba, taġobni. Tajba, taġobni, I like it. Okay, il-lejla huwa messaġġ speċjali nixtieq nirringrazzja minn qalbi lil Sidna Ġesu. Dak kollu li diġà għamel fostna hawnhekk. Fej nies fiqu, nies nħelsu, nies ġew jirċievu kelma partikolari, personali minn il-mulej. Nirringrazzjaw li Ġesu huwa ħaj u l-Ispiritu Santu mhux mutu. Amen. L-Ispiritu Santu għadu jitkellem, amen. Għajn nitolbu fl-imkien, kulħadd jitlob miegħi u b'qalb għaċċana għal-mulej, jitlob il-mulej ħajkellmek il-lejla. Grazzi Ġesu. Mela, Missi Qaddis, nirringrazzjawk il-lejla tal-tjubija tiegħek mulej. Grazzi li inti ħaj u għadek titkellem mal-poplu tiegħek. Spiritu Santu, kellimni l-lejla mill-kelma qaddisa tiegħek u infidli qalbi, biddilli ħajti, ittrasformani f'kull erja ta' ħajti Ġesu u għamel minni dak li trid int. Jiena lest li nilqa' l-kelma qaddisa tiegħek u qatt iktar ma nerġa' nkun l-istess iktar f'isem Ġesu Kristu. Amen. Morru fil-ktieb ta' Iżajija 34 fuq. Il-lejla ħanitkellmu fuq l-Ispiritu Santu. Nixtieq ngħid li mingħajr l-Ispiritu Santu number 1 ma teżisti l-ebda knisja. Xut minnkom li lkom f'din il-mixja mal-mulej tafu li sfortunatament għalkemm il-maġġoranza tal-Kristjani jgħidu li jemmnu fit-Trinità li huwa Missier l-Iben u l-Ispiritu Santu u hekk għandu jkun, però l-Ispiritu Santu huwa il-persuna l-iktar injorata. L-Ispiritu Santu huwa l-iktar persuna injorata fil-Knisja b'mod ġenerali. Għalkemm is-sejf jgħidulek ma nemmnu taf l-Ispiritu Santu, imma l-Ispiritu Santu huwa il-ħajja tal-Knisja, il-ħajja tal-poplu tal-Alla. Mingħajru m'hemmx ħajja, mingħajru m'hemmx Knisja. Infatti, dak li Alla sejjaħ biex ikun moviment mingħajr l-Ispiritu Santu jispiċċa monument. Aħna maħniex monument tal-Ispiritu Santu, aħna moviment tal-Ispiritu Santu. U l-Ispiritu Santu mhux mutu u għadu jaħdem, jopera u jitkellem. Amen. Mingħajr l-Ispiritu Santu ma tista' qatt issir taf il-Alla. Laqqas tista' taraf minnu Kristu. Għax qal il-mulej stess li huwa il-missier li permessa l-Ispiritu Santu li jiftaħ l-għajnejn biex inti taraf minnu Ġesu. U għalkemm ħafna semgħu b'Ġesu u li ħafna jsejħulu l-bambin, imma ħafna għadhom ma rfuhx għaliex huwa x-xogħol tal-Ispiritu Santu li jaħdem fik u fija biex jgħinni naraf lill-mulej. Infatti, għalkemm aħna nindirizzaw il-missier f'isem Ġesu, però actually huwa l-Ispiritu Santu li jmexxi l-Knisja. Għaliex Ġesu, ovvjament nafu li huwa omnipreżenti nafu dak, imma huwa l-Ispiritu Santu li ħallilna biex imexxina. Jiena ħamurant il-missier u ħanibatilkom l-Ispiritu Santu. Allura hija sfortuna li b'mod ġenerali madwar id-dinja l-Ispiritu Santu huwa l-iktar persuna mit-Trinità li huwa injorat. U mingħajr l-Ispiritu Santu il-Knisja mejta.
jiena u int minna l-Ispiritu Santu mejtin. L-Ispiritu Santu fl-esperienza tiegħi jiena li ħadd l-għadda laqt 30 sena fil-mulej. Xi ħaġa li nnotajt f'30 sena Kristjaneżmu u 28 sena bejn uħor ministeru li meta semmih iħobb jidher. Iħobb jappari, iħobb jopera. Waħda mill-affarijiet li nħobb ngħid jiena frażi li l-Ispirtu tal-Alla kien poġġeli f'qalbi li Alla tant ħabb id-dinja li tal-libnu imma tant ħabb il-Knisja li tagħmel l-Ispirtu Santu. L-Ispirtu Santu mhux id-don għad-dinja. L-Ispirtu Santu huwa d-don għall-Knisja. U mingħajr Kristu ma tistax issir taf l-Ispirtu Santu. Għalkemm huwa l-Ispirtu Santu li jmexxik biex taraf u għajnejk jinfetħulek biex taraf minnu Kristu, però mbagħad huwa Kristu li jarfek li jridek issir taf l-Ispirtu Santu. U meta tara l-Ispirtu Santu jew taraf l-Ispirtu Santu, inti ssir taf iktar il-Kristu. Issir taraf iktar il-mulej, il-missier, il-kelma. U tgħix ħajja ta' rivelazzjoni mhux ta' biss informazzjoni. Amen? Xi ħaġa li nixtieq ngħid laf li xut minnkom ilkom f'din il-mixja ta' fuqha di, imma parti li nixtieq infakkarilkom għal dawk li ma tafuhiex. L-Ispirtu Santu qatt ma jikkontradixxi l-kelma tal-Alla. U fi żminijiet li aħna qed ngħixu naħseb ikun tajjeb li żommuha quddiem għajnejkom dik il-frażi. Għaliex jekk aħna vera qegħdin fl-aħħar ta' żminijiet, l-Iskrittura tgħidlek li bosta jitbedu mill-fidi u jibdaw jagħtu widen għal spirti qarrieqa. Ġifier meta inti tgħid għax l-Ispirtu qalli, jew l-Ispirtu Santu qalli, jew l-Ispirtu Santu mexxieni, jew gwidani, tkun żgur li tibbekkja dak li inti temmen l-Ispirtu Santu jgħidlek bl-Iskrittura fil-kontest. Għax l-Ispirtu Santu huwa l-istess attur tal-Iskrittura. Il-Bibja, l-awtur tal-Bibja huwa l-Ispirtu Santu. Ma jistax jgħid ħaġa llum huwa da jbiddel femtu. Għalhekk aħna rridu nkunu nies tal-kelma u nies tal-Ispirtu Santu. Mhux nies tal-Ispirtu Santu biss. U laqas nies tal-kelma biss. Għax il-kelma waħedha toqtol, imma l-Ispirtu huwa dak li jagħti l-ħajja. Amen? Trid tkun tnejn. Bniedem li tibni darek fuq il-blat li hija l-kelma u li inti dejjem qed tikber li dak ħajjejnek l-Ispirtu Santu tikber u taraf iktar il-Kristu u taraf x'Alla jrid minn għandek. Amen? Halleluja. Fil-ktieb ta' Eżajja 34 vers 18. Din hija kelma profetika 43, mhux jiena 43 għedtilkom jew 34. 43, sorry. 43 minn vers 18. La tiftakrux iżjed fil-ġrajiet tal-imgħaddi. La taħsbux fuq dak li ġara qabel. Għax dak li ġara ġara. Arawni sejjer nagħmel ħaġa ġdida feġġet issa għadkom ma ttennejtux. Se niftaħ triqat fix-xari xmajjar fid-deżert. Ifaħruni il-bejjem selvaġġi, ix-xakkalli u l-wiliet in-nam. Għax noħroġ l-ilma fix-xari xmajjar fid-deżert biex nisqi l-poplu tiegħi, il-maħtur tiegħi. Il-poplu li sawwart għalija biex ixandar it-tifħir tal-mulej. Kolla kemm aħna, qabel ma ġejna għand Kristu, għarafna l-mulej, konna ngħixu f'deżert. Fid-deżert hemm nixfa
u hemm il-mewt. Meta aħna ġejna mmissa l-Ispiritu Santu, l-Iskrittura tgħidlek fi Ġwanni 8 u fi Ġwanni 4 li l-ewwel il-mulej jimlik bl-Ispiritu Santu u jpoġġi fik bir biex jisqililek u mbagħad ipoġġi fik xmajjar biex tisqi n-nazzjonijiet. Amen? Lejla, xi wħud minnkom qabli tħossukom qegħdin fi żmien ta' deżert. Tliftu l-ewwel imħabba tagħkom tal-mulej. Tliftu żelu. Tliftu l-aċċ. Jista' jkun li propju issa qegħdin fi żmien ta' deżert. Jista' jkun li għaddejtu minn żmien ta' esperjenza fejn ħlief mewt ma tomx. Fejn il-ħajja nixfa. Kien hemm żmien fejn inti kont tom fil-preżenza tal-Alla. U llum tħossok nixef. Imma l-lejla li hawnhekk u forsi madwar id-dinja postijiet diversi qed jiċċelebraw il-festa ta' Pentekoste. Aħna mhux biss il-festa tal-Pentekoste rridu niċċelebraw imma l-Ispiritu Santu ta' Pentekoste. Għax bosta jiċċelebraw il-festa ma jħallu l-Ispiritu Santu barra. Jekk jiena nemmen fl-Ispiritu Santu u ngħid li nemmen fih, l-Ispiritu Santu rrid inħallih jopera. Rrid inħallih jopera. Amen? U nista' ngħidlek meta inti tħallih topera jagħmel ħafna iktar milli tista' timmaġina għax hu ikbar minnek. U Alla nnifsu huwa bla limiti. Il-limiti nagħmluhom jien, inti u jien nagħmlu l-limiti lil Alla. Jekk inti għaddejt jew kont għaddejt, jew għadek għaddejt minn żmien ta' deżert, dan huwa l-jum tiegħek biex inti terġa' tibda tawm u tixrob mix-xmajjar ħajjin tal-Ispiritu Santu. Fil-ktieb ta' Efesin kapitlu 4 vers 17 sa 18 tgħidilna kunu kontinwament mimlija bl-Ispiritu Santu. Għaliex għalkemm number 1 għal dawk li forsi għadkom ġodda fjamanti hemm tliet esperjenzi maġġuri tal-Ispiritu Santu. L-Ispiritu Santu miegħek għaliex huwa omnipreżenti huwa kullimkien Salmi 139 sewwa u anke Ġwanni 14-16 fejn Ġesu jgħidlek l-Ispiritu Santu huwa magħna u m'hemm imkien fejn tista' tmur f'din dinja li l-Ispiritu Santu mhux qiegħed hemm jew l-Ispiritu tal-Alla mhux qiegħed hemm. Sewwa dak huwa m'hemm bżonn tkun Kristjan biex tkun miegħek. Ġifieri l-Ispiritu Santu qiegħed kullimkien għax huwa preżenti. Once li twieled mill-ġdid, l-Ispiritu Santu jiġi jammar fik. U skont Ġwanni, kapitlu 4, isir fik bħal bir sewwa li minnu inti tista' tixrob. U minn hemmhekk tibda l-ħajja Kristjana tiegħek. Però mbagħad għandek ukoll Ġwanni 7 fejn Ġesu jgħidlek u jgħajjad dawk kollha li intom bil-għaġġ ejjew għandi u jiena nimlikom biex majjar ħajjin li joħorġu minnkom. Imma ma setax kien għadu jagħmlu dakinhar sakemm kellu jmutu jiġu xosta u jiġi glorifikat. Illum ovvjament aħna qegħdin wara dak kollu. Meta Ġesu jitkellem fuq il-miġġa tal-Ispiritu Santu ma kellhomx idea kif ħadeder. Ġej l-Ispiritu Santu. Paw Ġerusalem, titilqux minn Ġerusalem għax ħanibatilkom il-Parakletu. Il-dak li jiġbaħ lili, jopera bħali, jimita lili. Waħda mill-frażijiet li nħobb ngħid huwa di, l-Ispiritu Santu huwa Ġesu bla limiti. The Holy Spirit is like Jesus without limits. Għaliex? Għax Ġesu se jkun post wieħed. L-Ispiritu Santu jista' jkun kullimkien. Amen? Halleluja. Allura, meta naraw ngħidu l-Ispiritu Santu ukoll l-Iskrittura tgħid jigglorifika dejjem il-Ġesu. Eżis Kattolċi Maltin u Għawċin, aħwa,
Number one, inkluż kristjani evangeliċi u ta' kull l-Ispiritu Santu ma jglorifikax il-pastor. Jew l-apostlu, jew l-isqof, jew il-papa. U l-lebda qaddis sewħaj jew fil-ġenna ma jglorifika l-ħadd minnu. Jglorifika biss dejjem il-Kristu Ġesu. Amen? Hallelujah. Thank you, Lord. L-Ispiritu Santu huwa l-istess bħal Kristu, ma bla limiti, u l-Iskrittura tgħidilna fejn hemm l-Ispiritu tal-mulej, hemm il-libertà u hemm il-ħelsin. Ma tistax kun għadek mimli ktajjen u rbit u tgħidli jiena esperjenzajt l-Ispiritu Santu. Imma l-lejla, jekk inti għandek il-ktajjen, għaw xewt minnkom tiġat nħlistu l-lejla, ma jekk hemm oppressjoni tal-għadu. Il-qawwa tal-Ispiritu Santu tiġi fuqek u jqaċċat kull katina minn fuq ħajtek. Il-katina tista' tkun vizzju ħażin, droga, pornografija, odju, ejra, sens ta' riġettar, rejection, biżat. Tqas qis. Fisem Ġesu Kristu tkissru dak. L-Ispiritu Santu jrid jeħilsek minn dak kollu għax dak kollu joppressak. U l-Ispiritu Santu meta jiġi jilliberak. Ix-xitan, ovvjament, tistgħu timmaġinaw biżejjed, jobot l-Ispiritu Santu. Il-fatt li jiena u inti nissejħu Kristjan ifisser nies tal-Ispiritu Santu. Taf li tfisser hekk? The anointing. People of the anointing. Poplu ta' dilka tal-Ispiritu Santu. Waħda mill-affarijiet li nħan inkoraġġik tagħmel u please għamluha. Itolbu ħafna fil-lingwi. Itolbu ħafna in tongues kuljum. Fix-shower, għand tal-grocer, meta s-suq ġast talaq xajnejk. Għax tispiċċa l-ġenna. Sewa, imma itlob in-tongues. Ftakar, Ġesu jgħid Ġwanni 7 li minn ġewwa out of your belly shall flow rivers of living water. Mela meta inti tħossok dry, niexef, dak il-ħass huwa biss fil-ġisem. L-ispirtu tiegħek għadu ħaj. Għalhekk jiena u inti rridu noperaw bil-fidi u għalhekk pereżempju ma jkollokx ħabti titlob, itlob l-ispirtu, itlob bil-lingwi. Ħalli inti stess tibda xxarrab lilek innifsek. Biex majjar. That's a 24-hour present shower. Alleluja. Min jaf kemm ma kellix ħabtit nipriedka, ma kellix ħabtit navanġelizza, ma kellix ħabtit. U nibda nitlob l-Ispiritu Santu. Tinbidel. Tinbidel aħwa. Biex sedet ngħidilkom tinbidel. Apparti xi ħaġa wkoll interessanti, Pawlu jgħid fl-ewwel Korintin 14 minn vers 3 tgħidlek li meta aħna nitolbu bil-lingwi, aħna nitolbu misteri. Misteri ġifieri, sigriti divini. Sigriti divini ġifieri inti tkun qed tirrilisja minn ġewwa fik sigriti divini li mbagħad għalik isiru revelazzjoni. Allura meta bniedem jitlob l-Ispiritu ħafna jgħix u l-kelma ssir revelatorja għalik. Ssir ħajja għalik. Anke meta pereżempju jekk inti għandek il-ħin, professibna ħin, imma anke qabel ma taqra l-Bibja, itlob in tongues, itlob l-Ispiritu. Ħa tipprepara l-Ispiritu tiegħek għall-kelma. Ħalli l-kelma ma tibqax logos imma ssir rejma. Ħajja f'ħajtek, amen? Alleluja. Il-weda ta' Alla kienet dejjem tmur oltre minn dak li inti taħseb. U meta ġie l-Ispiritu Santu x'għamel? Fil-ktib tal-Atti tal-Apostli. Biddilhom totalment u trasformhom u ħanaraw xrajna għax believe it or not, ismawni aħwa. This is very interesting. Yes, aħsbu sew. Inti tagħti ġisem lill-Ispiritu Santu. Kont tafa din? L-Ispiritu Santu m'għandux ġisem. Inti tagħtih ġisem. Aħna xi sejħu ġisem ta' Kristu. Kristu ġid tfisser. Id-dilka tal-anointing. Anointing x'inhu? Holy Spirit. Inti tagħti. Jiena isimgħu moħħkom għawdi.
Jina u inti inġelu l-Ispiritu Santu jidher. Ħanedilkom bl-Ingliż. You make the Holy Spirit visible. Għalhekk meta jina u inti nħallu l-Ispiritu Santu jopera fina, in-nies li ħajaraw mhux ħajaraw xi persuna oħra, ħajaraw lilek. Ma jkun qed jaraw il-manifestazzjoni tal-Ispiritu Santu dak li ma jdirx. Qed tifhmu? Halleluja. Grazzi Ġesu. Gloria lilek mulej indeed. Kulħadd jgħidha warajja di, kull ħaġa ġdida li l-mulej qed jagħmel hija dejjem xi ħaġa tajba u aħjar minn ta' qabel. Ejt warajja, promotion is coming. Hallelujah. For every new thing is a good thing. And it's a better thing. Alla għad ma jemel xaġa ħja għar, dejjem ħajamel xaġa aħjar. Amen, hallelujah. Grazie Ġesu. Għalek minn desert isir xmara, mux xmara. Amen. Iġib tiġdid. Fej l-Spiritu Santu jiġi, iġib tiġdid. ħanamilkom minuta marriage counseling. Għal dawk li intom single, ħanamilkom minuta relationship counseling. Qabel ma tpoġġi bil-qeda u titkellmu fuq id-differenzi, għamel ftit minuti itlob in tongues. The Holy Spirit will straighten your thinking. Actually, your stinking thinking. Pray in tongues. Itlob l-Spiritu Santu joħodlok joħu over ħsibietek, moħħok, qalbek. Because what you're doing is you're aligning yourself. Remember, He prays the perfect will of God for you. Ooh, I love that. Let me say that again. Romans 8:26 and 27 and 28. Meta l-Ispiritu Santu jitlob minn ġofik, jitlob minn ġofik u jinterċedi bi kliem ma l-istax taq bl-Inglis with words that you can't utter, and He prays for you the perfect will of God. Meta jitlob minn ġofik, jitlob minnek ir-rieda perfetta tal-Alla. Anka qabel ma tintaqgħu, jekk ikun hemm xi tip ta' għandi bżonna kellek xi tajt ma' brother jew sister, kien hemm xi disgwit, jitolbu bl-Ispiritu Santu qabel. Because what you're doing is you're preparing the way, He is setting up the way for you, qed jissettja l-triq għalik biex inti tidħol fir-rieda perfetta tal-Alla. L-Ispiritu Santu. Amen. Halleluja. Grazzi mela qadis. L-Ispiritu Santu huwa dak li jmexxik. Li huwa dejjem miegħek. L-Ispiritu Santu dak li jgħalmek u jgħinek tikber fi Kristu għaliex jgħix fik. U jużak biex inti tbiddel u tmiss il-ħajjiet ta' ħadd ieħor għaliex jammar fuqek jekk esperjenzajt il-mamudija tal-Ispiritu Santu. Issa, l-ewwel u t-tieni hija awtomatika għal kull Kristjan. It-tielet waħda mhux awtomatika, titlob il-Alla biex jimlik bl-Ispiritu Santu, jagħmlek bl-Ispiritu Santu, u l-ewwel sinjal mhux l-uniku huwa titkellem b'lingwi ġodda. Issa, li inti biex issalva jitkollok il-Kristu. L-ewwel u tieni esperjenza għas-salvazzjoni biżejjed. Imma jekk inti tgħix fil-qawwa, x-Ispiritu Santu jiġi biex juri il-Kristu ħaj. Ħanejdilkom bl-Ingliż. The Holy Spirit job, not only one, mhux l-unika wieħed, is to reveal Christ is alive. Għaw ċertu knejjes, jiena m'għandix problema fuq partikolari li min xejkja u min jiġri. I don't mind if the Holy Spirit jagħmilha. Imma that's not His main work. His main work is to reveal Christ. And He's going to use you, Ada. He's going to use me. ħajuża lili. Meta xi ħadd inti titla' fuq xi ħadd u jfiq, dak mhux int fejjaqtu, ovvja tafu. Dak l-Ispiritu Santu qed juża lilek. Jekk inti titkob bil-lingwi,
għalkemm inti qed tmexxi lsinek u f'ommok imma huwa l-lingwa tal-Ispiritu Santu. Mhux lingwa tal-imta mill-università. Sewwa jekk inti tkeċċi xjaten għalkemm min qed jarak ħajara lilek, imma huwa x-xogħol tal-Ispiritu Santu li qed jopera minnek. Mela jiena u inti nagħmlu l-Ispiritu Santu viżibbli. You understand this? Hallelujah, this is powerful. Għalija hija xi ħaġa bomba. Hallelujah. L-Ispiritu Santu fil-Bibja għandu bosta simboli. Waħda, nar. Nisimgħuni aħwa. Kemm il-darba smajta u jgħidu ili, meta nara nies jinħelsu mix-xitan, jgħidu li pastor, rajtek fjamma nar. Jon kella minn fommok beda joħroġ in-nar. Dak mhux il-bżieq, Dak huwa l-Ispiritu Santu. L-Ispiritu Santu huwa nar, infatti fil-ktib fil-Pentekoste taf x'der, il-sna ta' nar. Nitlob u niddikjara fuq kull wieħed minnkom li l-sienek ikun ta' nar. Ħalli ma tgħidux ma tagħmlux iktar gossip żgur f'isem Ġesu Kristu. Amen. Hallelujah. In Jesus' name. Nar. Issa isimgħuni di. Jekk inti m'intix taqbad bin-nar, naħseb l-Ispiritu Santu ħarab. Jew ħarrabtu. Lejla ix-xennaq biex il-mulej jerġa' jimlika għal darb'oħra bl-Ispiritu Santu. Issa, m'għandix ċans noqgħod nagħllem it-teoloġija kollha. Imma l-Ispiritu Santu fik jekk inti Kristjan ma jitlaq qatt, imma l-Ispiritu Santu minn fuqek jitlaq. Fik jibqa' hemm. Imma huwa l-Ispiritu Santu fuqek li jtik il-qawwa u jiġi bin-nar. Tifhmu? Halleluja. Allura lejla għal dawk kollha li intom għadkom qatt mesperjenzajtu il-mammudija tal-Ispiritu Santu, xarilu konna Pulja. Kemm minnkom kontu Pulja miegħi? Aħwa? Forn kien hemm. Kemm minnkom li ġejtu miegħi ma' Pulja? Bene, olli dejkom. Forn. Għax jitfisser forn li tant ġinar li n-nies jinħelsu mixjaten fiqu n-nies jippejstjati taħt il-qawwa talla. Ma tantx ħapjaċir l-għadu għaliex wara għaddejna mewġa tal-bliħ. Ma fisem Ġesu Kristu dak kollu x-xitan seraq jiġi restawrat 7 darbet iktar. In Jesus' name. No casualties of war allowed. In Jesus' name. Però nista' ngħidilkom minn dik il-konferenza infetħu żewġ bibien oħra. Għaliex il-kelma profetika fuq Pulja kienet li Pulja ġiet miftuħa għal mulej. U ma baċċa li jien. Mhux jiena bħabat il-bibien. Għalhekk meta l-għadu nisimgħuni aħwa. Ix-xitan jekk inti Kristjan kiesaħ, mhux kiesaħ ġifieri meta ġagħtilek hawn kiesaħ ta' kiesaħ ġifieri m'għandekx nar, m'intix ta' intimidezza għalih inti. Ma meta jarak f'ħuġġiġa nar, ħajprova jagħmel minn kollox biex waqfek, għax imbagħad kull fejn tmur inti tbiddel l-atmosfera. Ismawni, u m'hemm bżonn tgħidlu kun aħraq, għax in-nar jaf jaħraq waħdu. Għalhekk, please, dak li qedtilkom itolbu
Please, toħdux biċċajt, tolbu vera. Amen, kun nfaħħar l-isem glorjus ta' Ġesu. Halleluja. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus. L-Ispirtu Santu huwa dak din infatti hija maġġura, dan ix-xogħol huwa maġġur. L-Ispirtu Santu li qadsek. Bil-Ingliż nippreferija. The Holy Spirit, the main job, his main work is to make you holy. You can't be holy without the Holy Spirit working in you. Holy, number one, meta titwilet miġdid Kolossin kapitlu 21 u 21, il-Bibja tgħidlek inti ġiġa twilet qaddis fi Kristu. Però mbagħad jibda jqadsek. U dak huwa x-xogħol tal-Ispirtu Santu fik. Għalhekk jiena u inti ma nistgħux inkunu Kristjani kif Alla vera jridek mingħajr il-ħidma tal-Ispirtu Santu fik. Jiġifieri inti minnhom il-qudiem wara din il-messaġġ tal-lum trid tibda tagħtih importanza ħafna ikbar l-Ispirtu Santu eżażaħu. Bis-seta ngħidilkom. U jekk tħalli l-Ispirtu Santu jmexxik vera tista' tgħidilha bye bye l-opinjoni tiegħek. Simple as that. Amen. Paċi miegħek għażiż. Ħalelija, jiena mhux lilek ta' kont qed ngħid bye bye. Love you. God bless you, Aziz. Thank you for coming. Hallelujah. Thank you, Jesus. Anyway, jiġifieri jekk inti jekk ma tħallix l-Ispirtu Santu jopera fik eżis aħwa, kif tista' tgħix ħajja qaddisa? Kif tista' jekk ħafna Kristjani li jiena naf u ġieli smajt qgħid bihom jgħixu fid-dnub jittolleraw il-ħażen daqs li kieku mhux xejn. Isimgħuni, Maltin u Għawċin, pastors, profeti, apostli, rajja, leaders, naċ, mos, isimgħu sew. Minar l-Ispirtu Santu ma nistawx nesperjenzaw bidla. Minar l-Ispirtu Santu ħatamel li trid int. Ftakar l-Ispirtu Santu jgħinek biex inti twettaq ir-rida tal-Alla, mhux ir-rida tiegħek. Għalhekk għandna ħafna Kristjani konfużi. U jekk vera tħobbu l-Ispirtu Santu, stop, għajdlu, għajdlu, ma what about me? What about what I think? Għanajlek xie għajdlek. Permetti li mulej. Dak li għajdlek. Ma qabbat li namela, mux għaj għamela. Ma tiswa xej l-opinjoni tijaj u tijak u d-dimalla. Xej, zero. Għalix taħseb meta inti Kristu jsejjaħlek, jgħidlek erfa' salibek iġħadilek u nifsek u għajja warajja. Għax l-opinjoni tiegħek spiċċat. Dan. Bħal dawk li tagħmlu llum, 9 min-nies. Illum meta tammittu intom u meta tammit jien u kull wieħed minnkom, jekk għadek ma tammitx itammet fi Ġesus Kristu. Sewwa, ir-rida tiegħek ġiet mitfuna. Dan. U għadu attenti, ma tkunux bil-kontra, well done instead. Tifmu għaxwa, jekk jiena vera ngħid inħobb il-Kristu u jiena mimli bl-Ispirtu Santu, mela iqaf għejdli x'taħseb int, x'idillek int u x'inhi l-opinjoni tiegħek. Iqaf. Miegħi bimħabba ħanejdlek, inħobbok imma taħli ħinek. Aħseb wara mal-mulej. Inħobbok imma meta jiġu għall-affarijiet Alla x'taħseb int, xi trid int u x'idillek inti, laqqas jibda 1. Laqas 0.1. Għax l-Ispirtu Santu Alla batajunna biex aħna nkunu nistgħu nkunu kapaċi nwettqu il-pjan tal-Alla. Amen? Alleluja. Għajdlu, Spiritu Santu,
Ejdilu minn qalbek, ejja, come on, mhux pappagallizmu, ejda minn qalbek. Ejdu Spiritu Santu, fejn jien għamil xi ħaġa, għamil deċiżjoni, qed xi ħaġa. Ixini, jekk jien għamilt xi ħaġa li tmur kontra r-rida tiegħek Spiritu Qaddis, nindem issa. U rrid ir-rida tiegħek titwetta f'ħajti. U fej tidher diffiċli, ħanaqbad miegħek Spiritu Santu biex tagħtini l-qawwa u s-seta biex inwettaq ir-rieda tiegħek. Millum il-qudiem fissem Ġesu Kristu. Hekk ħajkun. Amen? Grazzi mulej. Dak għal kulħadd. Sew għal dak li twilit miġlit illum u saw dik li għadak kif għalaq 30 sena u jien fil-mulej. Kolla kemm aħna għandna x'nixtiequ nagħmlu, x'nixtieq jien. Xi dillijin, kollha kemm aħna. Imma jekk għandek l-Ispiritu tal-Alla jmar fik, jiena u inti issa ġejna tempi tal-Ispiritu Santu u il-komplement ta' ħajti fuq din l-art hija nwettaq ir-rieda tiegħu. Done. There's no but, if, or whatever. Amen? Pero ħanilkom aħwa, naf li mhux dejjem tidher faċli, anzi, ma tidher qatt faċli. Anzi tidnejlek kif tidher? Impossibbli. Ir-rieda tal-Ispiritu Santu f'ħajtek ħad tidher impossibbli. Għalhekk għandek bżonn l-Ispiritu Santu għax kieku diġà għamilta. Ir-rieda tal-Ispiritu Santu, rieda Alla ġifieri, ħad tidher impossibbli. Ħaj ċċallenġjalek l-opinjoni tiegħek. Ħaj ikollok kull ħassa li għandek. U xi ħaġa li nixtieq ngħidlek? Ipprova għamel dak li trid int. U neħħi l-Ispiritu Santu fin-nofs u għejdli kemm il-minuta ħatgħix kuntent wara. Because hell will start from now. Il-kontentizza hija biss fil-preżenza tal-mulej. Il-preżenza tal-mulej jisimha Spiritu Santu. U kull ħaġa li Alla jitolbok ħad tidher impossibbli. Imma bil-qawwa tiegħu issir possibbli. Kull ma jrid minn għandek huwa liva. Yes, Lord. Ma nafx kif? Ma la inti trida u din hija rieda tiegħek? Yes, Lord. Kieku nimxu dejjem hekk jaħasra. Mhux għax ma nisbaljawx, kulħadd jiżbalja. Ma meta tintebaħ li żbaljajt, erġa' lura fuq it-triq. Alla mhux ħajkkundannak għax inti bintu, ibnu. Imma Alla jaf qalbek jekk inti vera tridx toġbu. Jekk inti trid vera taċċevolah. U fl-esperjenza tiegħi u fuq f'awtorità tal-kelma tal-Alla. Meta tkun taf li inti fir-rieda tal-Alla biss, tkun kontent. Biss. Jista' jkollok rixma ta' flus. Jista' jkollok rixma ta' roses minn il-boyfriend jew il-girlfriend jew mir-raġel minn wara. Jista' jkollok dak kollu li d-dinja tista' tofrilek. Jekk inti tkun taf li m'intix qed timxi fir-rieda tal-Alla, ma jkollokx qatra paċi u qatra ferħ. U jekk l-Ispiritu tal-Alla huwa dak li jagħti l-ħajja, inti tlift il-ħajja u qed tgħix terġa' lura fid-deżert.
Jesus, help us God. Ġesu, fluqa 4 vers 24. Tgħidlek li fluqa kapitlu 4 vers 1 sa 14, sorry. Ma vers 14 jgħidlek l-imbagħad Ġesu wara li għadda it-tentazzjonijiet kollha tiegħu fid-deżert, u mbagħad ġie mimli bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Għanilkom aħwa. Jekk jiena u inti jirnexxielek bil-qawwa tal-Alla fuq il-kelma tal-Alla tgħaddi mid-deżert, il-qawwa tal-Alla tiġi bħal kalamita fuqek. Aħna Kristjani Pentekostali, karizmatiċi, nemmnu fil-qawwa tal-Alla u fid-donja tal-Ispiritu Santu hekk ikun, għax by the way m'hemm l-ebda tip ieħor fil-Bibja. Hemm l-ebda tip ta' Kristjaniżmu ieħor fil-Bibja. Sewwa bimħabba imma mingħajr ma naweġ il-verità għal ħadd. Il-Bibja kollha kienu joperaw fil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Sewwa, u kollha kienu jitkellmu bil-lingwi. Kollha. Temnux ħmerijiet. Imma aħna nieħdu pjaċir naraw il-qawwa tal-Ispiritu Santu topera, però tinsix li qabel ma tara dik il-qawwa għandek id-deżert. Id-deżert għandu l-iskop tiegħu. Imma jekk inti tgħixha sew b'attitudni sewwa retta quddiem Alla u tgħid l-Ispiritu Santu jrid irrida tiegħek, ħatħaffef dak il-proċess u ħadd inġi miksi u mlibbes bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Taf xi intimidaħ lid-demonju aħwa. Ħanilkom aħwa. Li intimida d-demonju hija raġel mara li kapaċi jgħaddi bid-deżert, jibqa' b'attitudni retta u sew f'qalbu quddiem Alla u jaf, id-demonju jaf, dar raġel kif qed jimxi, dil mara kif qed timxi, daw qed jistiednu promotion kbira li lili ħajamlu li dannu kbir fis-salta ta' dlamijiet. U tiġi mlibbes bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Mhux qed nitkellem fuq l-Ispiritu Santu fik. Dak tiġi għal kull minnu vera ġenwinament imwieled miġdid. Imma l-qawwa tal-Alla fuqek. Hemm żmien fejn inti qed tiġi ttestjat. Il-karattru tiegħek hija qed tiġi ttestjat. Xi kultant fl-esperjenza tiegħek ngħidha di. Kun hemm nies li jitolbu għall-qawwa tal-Alla u qisha l-qawwa tal-Alla tibbawnsja minn fuqhom. Minflok jixorbuha qisha tibbawnsja. Min jaf għaliex? Naħseb, u di ħanidukom opinjoni tiegħi forsi ta' esperjenza ta' 30 sena Kristjaniżmu, li jista' jkun hawn Kristjani li jridu l-qawwa imma ma jridux jgħaddu mid-deżert. U mhux biss li tgħaddi mid-deżert, għax id-deżert jgħin mal kulħadd. Kif tgħaddi? L-attitudni tiegħek. Għalhekk Ġesu waħda minn raġunijiet jiġi mibni mill-qawwa tal-Ispiritu Santu għaliex qalbu baqa' sew, baqa' jżomm mal-kelma tal-Alla u għalkemm kien mimli bl-Ispiritu Santu Ġesu. Ġesu kien mimli bl-Ispiritu Santu. Mbagħad il-Bibja tgħidlek u mbagħad ġie u l-qawwa tal-Ispiritu Santu ġiet fuq. U ftit qabel għadda minn Mammodija tal-Ġordan. Innota livelli. Ta'ammet deżert iktar qawwa. U jiena u inti rridu nimitaw lil Ġesu. Alleluja. Fil-Ktieb tal-Apostli, tal-Atti tal-Apostli, kapitlu 1 vers 14-15, naraw li kien hemm 120 apostlu u disċiplu. U l-koll kienu hemmhekk qed jistennew il-miġġa tal-Ispiritu Santu ma kellhomx ħiel kif ħad iderdi.
Mbagħad fl-Atti tal-Apostli kapitlu 2 vers 4 kienu l-kol flimkien miġbura flimkien jitolbu, kienu anka bil-qiegħda. Sewwa, u mbagħad daqqa waħda nstema bħarriħ qawwi u ħareġ u ġiet bħal qisha tromba tan-nar u nfirxet u qgħad fuq kull wieħed minnhom bħal il-sin tan-nar. Fl-Atti tal-Apostli 6 tgħidlek imbagħad reġgħu imtlew bl-Ispiritu Santu. Għalhekk jiena u inti ma tistax tgħid li huwa darba esperjenzaj l-Ispiritu Santu. Għalhekk hija ħajja, din hija il-Kristjaneżmu hija ħajja, mhux formula. Jiena ġejt qajt ma' Kristjani. Jew aħwa karizmatiċi. Jgħidu li għamiltu l-kors tal-Ispiritu Santu. Nice. Imma qed kollok il-ħajja tal-esperjenza tal-Ispiritu Santu. Tifhem? Dik li ħadbiddel lilek u ħadbiddel lil dawk ta' madwarek u ħadbiddel lin-nazzjonijiet. L-Ispiritu Santu kien jiġi u għadu jiġi fuq kredenti ġodda li jkunu għadhom kif taw ħajthom il-Kristjan, il-mulej, sew jekk mhux ġentili, sew jekk mhux minn background reliġjuż, jew ludi, jew Arbi, jew Ċiniż, jew Malti. Ġew fuq dawk li l-Ispiritu Santu ġew fuq dawk li kienu anka mhux parti mill-patt il-qadim. Għax għal-bidu, il-Lut kien jaħsbu li l-Ispiritu Santu u d-dan tal-Ispiritu Santu biss għal-Lut. Imma, Atti tal-Apostli kapitlu 10 minn vers 44 sa 48, tajdek li l-Ispiritu Santu ġie fuq il-ġentili bħalma kien ġie fuq il-Lut. Dik xi ħaġa interessanti. Għaliex l-Ispiritu Santu ġi fuq din interessanti. Aħna l-evangeliċi, aħna maħniex bas evangeliċi, aħna wkoll apostoliċi, pentekostal karizmatiċi. Anyway, aħna għandna sistema u toġobni ħafna. U jaħseb li kull knisja għandha tagħmilha li nagħtu opportunità lin-nies biex jagħtu ħajthom il-Kristu. It's good, tajjeb, saret fl-Iskrittura saret. Kat tnejn hekk Pietru beda jipritka u qal min irid tom l-opportunità meta jagħti il-malej ħajjithom. Sewwa u anka Filipp fatti tal-Apostli 8. Insomma, anyway, apparti minn hekk. Imma ħaġa interessanti li dan Pietru waqt li qed jippritka mingħajr ma għamel altar call daw f'qalbhom hemmnu u niżel l-Ispiritu Santu fuqhom u bdew jitkellmu bil-lingwi. Ma kellhomx ċans forsi aħna li aħna għandna naqra sistema li tajba ma Alla ukbar mis-sistema, ftakru dik. Li da Alla rom qalbhom li daw qed jirċievu u f'daqqa waħda daw jintlew bil-Ispiritu Santu u stenna għadna ma m'għamilx altar call. Qed tifhmu? Halleluja, darba ġrat li di xi ħaġa simili meta kont l-Indja. Kien hemm kamra hekk kulħadd ippakjat qishom sardines kif jgħidu. Sewwa u għad nitkellem jien u niżel l-Ispiritu Santu b'qawwa minnu kulħadd. Imma kulħadd ippakjat ħdej xi ta' kulħadd jitlob bil-lingwi. It was glorious. It was jiddispeċi ma kellix video kamera ta' kazmin. Vera it was glorious. Kienet tal-ġen. Na. Amen. Halleluja. Isimgħu is-sinjali għax ħafna mill-Pentekostali, jiena Pentekostali, karizmatiku, apostoliku, Kristjan. Ismawni. Imma ħafna mill-Kristjani, speċjalment Pentekostali, meta jirċievu l-Ispiritu Santu, jew jitolbu biex in-nies jitolbu l-Ispiritu Santu, jaħsbu li kull ma hemm biss il-lingwi. Xi wħud jaħsbu l-lingwi biss, hemm ħafna iktar minn ġas lingwi ta'. Taf li inti meta ħansemmilkom xi sinjali li fil-Iskrittura jisemma meta niżel l-Ispiritu Santu. Ismawna. Number 1. Lubija, boldness. Ġidaw imbidlu f'ħakkatajn u ġiet qawwa fuqhom li nbidlu ma baqgħux jistħu, ma baqgħux jibżaw u bdew ixandru bil-qlubija. 2. Ilsna ta' nar dik nafuha. Daw dik mhix viżjoni kienet dik rawa. Qed tifhmu differenza? Jiena jista' jkolli viżjoni u nkun qed nara biss jiena. Imma jekk tkun viżibbli tarawha kollha kemm intkom. Mela daw il-120 il-sin tan-nar rawa kollha mhux viżjoni kienet dik letterali. Ġvida jista' jiġi sinjal, Ġesus qal. Il-daw kollha li jemnu jisegwuhom
sinjali, eġubijiet u mirakli. Amen? Darba kien hemm knisja, ġili smajtu l-istorja ta' Azusa Street? Ġili smajtu l-istorja ta' Azusa Street? L-istorja ta' Azusa Street minn fejn beda il-moviment tal-Ispirtu Santu reġa' f'daw l-aħħar jisu 200 sena. Sawa ġiet revived, mġedda, bdew jaraw id-dar fejn kienet jiltaqgħu, bdew jaraw in-nar fuq id-dar u ġabu l-fire engines. Ma kien hemmx nar, kien nar tal-Ispirtu Santu. Halleluja. Sinjal ieħor, lingwi ġodda. Daw mhux lingwi li tgħallmuhom fl-università. Lingwi ġodda daw sinjali aħwa. Profezija, l-Bibja tgħidlek bdew jipprofetizzaw. Mirakli. Fejqan. Atti tal-apostli. Nies jinħallsu mix-xitan meta naqgħu għall-Ispirtu Santu. Niftakar ftit darba konna qegħdin service hekk u kulħadd beda jitlob in tongues u l-Ispirtu Santu u kien hemm wieħed taġ kemm beda jimmanifesta jqatta l-bies u tiftakruh dak? Beda jqatta l-bies u jqatta l-ġaketta qatta kollox. U beda jtajjer is-siġġijiet għax kif nisel l-Ispirtu Santu bdejna nitkellmu bil-lingwi jirvilla. L-istess kif ġrat ftit ilu xahar ilu ġewwa l-Pulja. Meta bdew in-nies jirċievu l-Ispirtu Santu, in-nies li kellhom id-demonju ġewwa fihom bedew jimmanifestaw. Oh, man, I like that Christianity. Amen? Mux tab xej l-għadu jiprava jwaqfu l-movement bħal dak. Mbagħad jisib il-xaħat dajjef u minu, jew imini, u jispiċajn edha bil-karnalità tiegħek. U tiegħi, jew nkella b'xi viżjoni li ma tistax tibbekkja mill-Iskrittura, jew xi kelma profetika li ma tistax tibbekkja bil-kelma tal-Alla. Għaliex ix-xitan ma jistax waqfu l-Ispirtu Santu. U ma jistax waqqaf dak li Alla jagħmel. Għax jagħmel. Jipprova jagħmellu effett billi jislow jaħixu. U x'jagħmel? Bsaten fir-roti, ir-roti intom u l-bsaten tal-għadu. X'intom Alla, intom ir-roti, intom li ħadd tmexxu dal-moviment. U jien. Għalhekk inti jiena irdu nqogħdu attenti li ma nħallux il-firda tidħol bejn l-aħwa, għax il-firda tnikket il-qalb tal-Ispirtu Santu. Waħda jekk kiena u inti vera, Knisja the River of Love, Malta u Għawdex, jekk kiena u inti irridu nesperjenzaw kull service li niltaqgħu, kull darba li nġu għat-talb, nesperjenzaw vera l-qawwa tal-Ispirtu Santu, bħalma tgħid Efesin kapitlu 4 minn vers 1 sa 4, tħabbirku għall-unità tal-Ispirtu bejnietkom. Jiġifieri mhux ħadd tiġi awtomatika, tittaħdem għaliha. U li kieku minflok niġi l-Knisja biex nirċievi, imma niġi wkoll tiġa mimli bl-Ispirtu Santu, tidnejdukom ħaneq tidin nbidlu l-affarijiet, nbidlu għas-storja ta' River of Love. Poplu River of Love. Kull nar ta' erba' qabel ma tiġu. Anke l-menu jekk tiġu waqf fil-karozza, anke jekk tiġu b'tal-linja, indhom u ġejjin ejja mimli bl-Ispirtu Santu diġà, itlob in tongues. Ħanejdilkom. Il-ġampjatura kif ħanejdu, l-qabża li ħatiħu l-Knisja tkun soprannaturali. Qabel ma tiġu, għamlu sija tolbu bil-lingwi. Kull nar ta' erba' sibtu l-ħadd. Ħanejdilkom il-qabża soprannaturali tieħu l-Knisja. U li għataħu inti. Amen? Come boys, come. Halleluja, x'ħan nispiċċa. Xiktar, fejqan, sinjali. Isimgħuni. Fl-Iskrittura tgħidlek, pereżempju, Atti tal-Apostoli kapitlu 5. Il-qawwa tal-Ispirtu Santu dan kienet fuq Pietru li d-del tiegħu beda jfejjaq in-nies. Atti tal-Apostoli kapitlu 19, daw sinjali, daw mhux mirakli, daw mhux fejqan, daw sinjali u ġubijiet. Atti tal-Apostoli kapitlu 19 tgħidlek minn vers 10 sa 19 tgħidlek li tant saru mirakli li nies li kellhom is-seħħer u magħmul u saħta bdiet titkesser minn fuq ħajjithom, bosta bedaw iġibu affarijiet tas-seħħer tal-okkultu jaħarquh
u l-Bibja tgħidlek anke saħansitra minn Pawlu ħadu xejdulhom il-fardal. Xejdulhom? Imkatar minn fih minnu u l-qawwa tal-Ispirtu Santu li bdiet timbeżaq minn fuq Marret fuq l-imkatar u bdew joħdu l-imkatar fuq il-morda u bdew fuq u anka il-Bibja tgħidlek anka jinħelsu. Immaġina ħud l-maktur ħajaħlisek it-tifla mix-xidan id-dar. Ma mhux il-maktur, il-qawwa tal-Ispirtu Santu li ħarġet minn vessela li hija ċeduta yielded to the Holy Spirit. Tridu tkunu intom dak il-poplu? Trid inti tkun dak il-poplu? Verament? Halleluja. Grazzi Ġesu. Ħanitolbu minn ftit ieħor, ftit sekondi oħra isma'. L-Ispirtu Santu mbagħad x'tgħidlek il-Bibja tgħidlek? Atti tal-Apostli 4 li kellhom favur soprannaturali mal-popli. What? Meta l-Ispirtu Santu jiġi fuqek, itik favur soprannaturali. You will have supernatural favor. Araw in-nies li aħna tlabna llum minn il-lejla. L-Ispirtu Santu beda jinżel fuqhom. Jitredu, jixxejkjaw, jikbu. Għaliex? Għaliex il-bibien bdew jinfetħu l-bibien. Għax huwa favur, il-mulej jiftaħlek fuq bibien qudiemek meta l-Ispirtu Santu jiġi fuqek. Amen. Ktajjen. Atti tal-Apostli kapitlu 11. Il-ktajjen tal-proġenieri. Xiktar, mejtin imqajma mill-mewt. Maħkom hawn. Malta u Għawdex hawn ħafna mejtin. U ħafna minnhom imorru knejjes. Għalkemm ħafna iktar imorru ma jmorrux. Issa vera hemm mejtin li qamu, imma hu ħafna ħajjin fil-ġisem imma mejtin fl-ispirtu. Taf minn ħajjima mill-ġdid? Il-moviment tal-Ispirtu Santu. Tħares madwarek, ħares lejk nifsek. Inti il-moviment tal-Ispirtu Santu. Amen. Inti xmara li Alla li jrid juża ġodda l-pajjiż. Inti river of love. Inti xmara tal-imħabba tal-missier li kull fejn tmur din ix-xmara tgħaddi. Halleluja. Glorja lilek Ġesu. Amen. Ħanaqralkom passaġġ. Ikkwotajtilkom bosta skritturi. Żgur ma kienx konna ħin biex nqogħdu naqra ma' wieħed morru Galatin 3. Għal dawk li intom qed issegwu l-lejla. Tgħidli pastor, jiena rrid nesperjenza mhux it-teorija, nesperjenza b'mod tangibbli. L-Ispirtu Santu, il-Kristjaneżmu mhux teorija, il-Kristjaneżmu hija esperjenza ħajja. Amen. Galatin 3. Atti kapitlu 2, vers 4 tgħidlek u l-koll imtlew bl-Ispirtu Santu u bdew jitkellmu b'lingwi ġodda hekk kif l-Ispirtu Santu tom jitkellmu. Dak huwa l-ewwel sinjal, mhux l-unika sinjal, imma l-ewwel wieħed. Meta bniedem huwa verament mibni l-Ispirtu Santu. Halleluja. Grazzi Ġesu. Thank you Jesus. Kif dirċivi da kollu, pastor? Ismawni, tgħodux tagħtu każ il-ħass kif tħossok jew ma tħossokx. Għadek ma tafux, forsi ġut minnkom tafu ġis ma jtellmejdilkom, imma kemm nagħmel affarijiet jiena bla ħass. Jew nkella inħoss il-kontra. Imma Alla jonora il-poplu ta' fidi. Ħalli l-Ispirtu Santu jagħmel li jridu fil-ħajja tiegħek. Ftakar li huwa ħafna kbar minnek. Ovvja. Mela huwa ovvja. Mela għalfejn tiċċassa meta jagħmel xi ħaġa ta' barra minn hawn. Mhux ovvja? Jekk huwa kbar minnek? Ħajamel oltre minn dak li tista' timmaġina u taħseb u b'dak li titlob Efesin kapitlu 3 vers 19 u 20. Amen. Ħanaqralkom dijaga vers wieħed. Daw li kienu Kristjani ġo Galatja, esperjenza u l-Ispirtu Santu, ma mbagħad daru għal affarijiet tal-ġisem u għal liġi jaraw isimgħuni.
Jaggalati bla moħ, min saħħarkom bi klim u intom Ġesu Kristu li tpinġom salab qudiem għajnejkom, dan biss irid naf minn għandkom. L-Ispiritu Santu rċevejtuh bil-opri tal-liġi, jew meta smajtu u emmintu. Bismiħ tal-fidi. Daqshekk intom boloħ, bdejtu bil-Ispiritu u issa sa tkomplu bil-ġisem, mela jekk tibda bil-Ispiritu titkompli kif? L-Ispiritu. Għalhekk waħda mill-modi li inti ħatejnek tgħix iktar fl-Ispiritu hija itlob fl-Ispiritu, itlob bil-lingwi. Għana ħanejx, meta jkollok xi tentazzjoni, x'inhi tentazzjoni? Sigarett, tiekol dak li m'għandekx tiekol, tgħid dak li m'għandekx tgħid. Ibda titlob bil-Ispiritu Santu wara jnexxilek tagħmlu. Ħadd irrabja, ħadd aqbiżlek, ibda titlob in tongues. Mbagħad tara jnexxilek x'tagħmlu dnub. Inti ċagħda. Amen? Mela, isimgħu waħwa, vers 4. Batajtu dan kollu għal xejn, jekk tassew għal xejn. Meta Alla jagħtikom l-Ispiritu, meta Alla jagħtikom l-Ispiritu Santu u juri s-seta, kulħadd jgħid juri. Mhux iħoss, jista' jkun ma tħoss xejn, juri. Jiġifieri l-Ispiritu Santu meta jopera ħadd ara. Amen? Meta Alla jagħtikom l-Ispiritu Santu juri s-seta tiegħu permezz tagħkom, dan isir bis-saħħa tal-opri tal-liġi u bis-saħħa tal-fidi. Jiġifieri għax smajtu u emmintu. U la emmintu mbagħad taġixxi fuq dak li emmint. Kulħadd jgħid taġixxi fuq dak li emmint. Jekk kien emmint ħa naġixxi dak li emmint. Grazzi Ġesu. Illejla ħa naġixxi fuq dak li emmintu. Riċevejtu minn dak li smajtu? Emmintu dak li smajtu? Għal min emmintu għalija jew għalik? Għalik. Mela issa ħa taġixxi fuq dak li inti qed tgħid li emmint. Amen? Kulħadd qum bil-wifqa. Thank you, Lord. Number 1, il-lejla li jintom edin hawnhekk fuq televizjoni, fuq Facebook, fuq YouTube u tixtieq tesperjenza mill-ġdid. Forsi tgħid li passer jiena Kristjan, imma ma tajtx kasu l-Ispiritu Santu, ma tantx nitlob fil-lingwi fil-Ispiritu Santu, ninjorax l-Ispiritu Santu, imma rrid l-Ispiritu Santu llum irid isir il-persuna prinċipali fil-ħajja tiegħi u nieqaf ninjorax għax wara kollox Kristu bat li lilu. Amen? It-tieni, jekk inti tgħid li pastor illum għall-ewwel darba f'ħajti nixtieq nagħti ħajti lil Ġesu għax għadni qatt ma kont imwieled minn ġdid, għadni qatt ma ġejt mimli bl-Ispiritu Santu jiġi għammar fija u għandi bżonn li jiena nitwieled minn ġdid. Number 1, jekk ma titwilix minn ġdid ma tistax issalva u tintilef tmur l-infern. Jekk hawn xi ħadd illejla tixtieq tagħti ħajtek il-Kristu Ġesu u tagħmlu s-sit u s-salvatur tiegħek għall-ewwel darba olli jdejk, hawn xi ħadd għall-ewwel darba. Tixtieq tagħti ħajtek il-Kristu olli jdejk, hawn xi ħadd. Olli jdejk, jekk tixtieq tagħti ħajtek il-Ġesu Kristu lejla għall-ewwel darba olli jdejk. Hawn xi ħadd. Xi ħadd. Kulħadd jgħid it-talba miegħi dak kollha li għalejtu jdejkom jew suppost għalejtu jdejkom jew inti qiegħed fuq televiżjoni, YouTube u Facebook, qegħd it-talba minn qalbek warajja. Misli qadis, grazzi ta' Ġesu. Nemmen b'qalbi kollha li Ġesu għalli ben tal-ħaj. U nemmen li inti mittalija fuq is-salib mulej. Inti ġarrejt fuqek il-mart kollu tiegħi, is-saħta kollu tiegħi. U inti ħadd id-dnub kollu tiegħi Ġesu. U permess tad-dbatijiet tiegħek fuq is-salib. Permess tal-mew tiegħek. U li rġajt irxuxtajt, inti salvajtni. Inti fdejtni. Inti tajtni ħajja ġdida. Dan jien nemnu mulej. Niddikjara minn fommi, inti li bentalla l-ħaj. Inti s-sit tiegħi u s-salvatur tiegħi. Inti l-mulej tiegħi u Alla tiegħi. Millum il-qoddim ejja f'qalbi. Poġġi fuq tron ta' ħajti. U għamel minni dak li trid int. Neġħak li l-nifsi mulej illum il-qoddim. U ngħid le għal dak li naħseb jien xirrid jien u xidilli jien. U nċedi li l-nifsi u r-rieda tiegħi. Għar-rieda tiegħek mulej. Permessa l-Ispiritu Santu jibda jaħdem fija biex mhux dak li rrid jien, ma dak li trid int qabba missier. Grazzi tal-li salvajtni. U lillum bil-grazzja tiegħek inti ktibt ismi fuq ktib tal-ħajja. Aħfilli mulej fejn jiena dnibt kontra tiegħek. U koll naħfer minn qalbi lil min weġġani millum il-qoddim. Natik kull glorja u tifħir mulej. Fisem Ġesu Kristu. Amen.
Għatu ċebxiba kbira lil-mulej. Hallelujah. Thank you, Jesus. Għal dawk li fuq televizjoni u YouTube u Facebook, nistidinkom biex iġu tinaqdu maħna għada fil-ħodu biex jekk inti tixtieq titgħammet fl-Ispiritu Santu, t-esperienza l-għawda Ispiritu Santu, mux ħan nitlob għalik fuq YouTube u televizjoni, irrid nitlob għalik għaw. Ejja hawnhekk. Pija, narawkom YouTube, Facebook, televizjoni, il-paċi magħkom. God bless you. Hallelujah. God bless